Qatt kellek xi mistoqsija jew kurżità dwar fatti preistoriċi li jikkonċernaw lil Malta? X'ifissru s-16-il daqqa ta' art sella fuq il-figura femminili tat-tafal fit-tempi ta' Ħaltarxin? Ir-risposta għal din il-kurżità u oħrajn bħala tinsab fl-aħħar pubblikazzjoni minn Heritage Malta bl-isem Malta's Prehistoric Treasures, ktieb li jiffoka fuq kollezzjoni ta' 50 artefatt li ġew magħżula mill-kollezzjoni nazzjonali mill-mibki arkeologu Dr. David Trump biex bekk jagħti lemħa lejn din il-parti antika tal-umanità. Dwar dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, is-Sur Noel Zammit, hekk kif spjega li l-pubblikazzjoni kienet mistħoqqa sew hekk kif hawn qaġ kbir għall-informazzjoni dwar żmien il-preistorja. Il-preistorja huwa suġġett importanti ħafna għal Malta, huwa suġġett infittex ħafna minn kull min jiġi jżurna. Zammit tagħtu mażera wkoll ta' x'tinkludi din il-pubblikazzjoni. Jinkludi numru ta' affarijiet interessanti, figurini, jinkludi skavi li għamel David Trump ġo xara, affarijiet ta' skorba, ħaġrat, jinkludi numru ta' varju ta' oġġetti importanti li nstabu fil-skavi li għamel David. Kull min jixtieq jembarka fuq dan il-vjaġġ ta' qari li jipprovdi esperjenza mill-aqwa ta' dan il-perjodu jista' jixtri l-pubblikazzjoni l-ġdida mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.